post viċin tax-xatt iżda m'ammur kważi qatt il-grada tiklet bil-melħ u biż-żmien min jaf kemm ħabtet ix-xemx fuq dal-bibien. This is Kwartak Ktieb, 15 minutes of Malta's most loved books, brought to you in our special podcast by the National Book Council of Malta. This book, Amina, by Antoinette Borge, is read by Rachel De Guara. Kapitlu 29. Il-karozza ddur mal-bir u flok tibqa' sejra iddur l-hawn. Jien maqbuda bejn il-biża' u l-kuriżità. Id-dawl qawwi tal-karozza jammixni għal-mument, imma kif nerġa' niffoka nilmaħ il-profil ta' wiċċ familjari naħa tal-passiġġier. Il-karozza tersaq mal-ġenb ieħor ta' triq u tieqaf. M'għandix nibża', imma għandi iktar kuriżità u daqsxejn sens taħtija wkoll. Ħrabt mill-kamp! Lajt partita inkwieta rġajt, issa żgura l-barra. Fredu, kif irnexxilkom issibuni hawn? Il-mistoqsija tiegħi għadha qed tistenna. Fredu ġej lejja. Wara s-sewwieq tal-karozza, qed narfu. In-nannu ta' Gianluca, it-tnejn jersqu lejja b'ċerta rabja ċertu urġenza, gravi d-darba. Sorry Fredu, ma nafx tani, kelli bżonn noħroġ, tlaqt nimxi u wasal hawn. Issa, kont qed nistrih ftit u kont se naqbad it-triq lura. Fredu, s-sur Kanataċi qed iħarsu madwari, jisom qed ifittxu xi ħaġa oħra mhux lili. Fredu, xi ġralek? Kellimni! Kif kontu tafu li qiegħed għajt? Fredu jibqa' ma jgħid xejn, issa tnejn li huma qed iħarsu lejn il-borża drab li għandi f'idejja. Sabitu, jimbaħ is-sur Kanataċi. Inħossni skomda u nipprova nitwi l-borża bħal maktur. Jersaq is-sur Kanataċi u jaħtafili minn idi, nifferoċja. Tili, dik tiegħi. Naqbes għal fuqu biex nerġa' niġbidillu lura, imma jiġi Fredu minn warajja u jaħtafni minn dirajja tnejn. Fredu, bil-kemm niflaħ il-lisnu dak li sem? F'daqqa waħda nħossa marit lil vuċi u marit lil ftit saħħa li kien baqali. Għaw xi ħadd li nista' nafda jien fid-dinja. Dan mhux il-Fredu li sirt naftu l-dawn l-aħħar ġimgħat, Fredu qatt ma jiġi pruħu hekk. Laqqas kieku rid, ma nistax naqbad nagħti u nissara biex naħrab mill-ħatfa s-sikkata ta' jdejh. Is-sur Kanataċi daħħal idu fil-borża u bħalma ġara lili xi 10 minuti ilu, isba' vojta. Wiċċu jbaqbaq jimmira lejja. Fejn hu li kien fiha? Ma kien fiha xejn. Ara jekk hux se nemnek, x'kien fiha? U fejn għamiltu issa? Qed ngħidlek, ma kien fiha xejn. Ma kontx qed nistenna d-daqqa bil-maqlub li fajjar li ġew iċċi, notor lura u l-pis tiegħi jilqu Fredu li għadu qed iżommni minn dirajja. Mhux hekk Sur George, jaħtfu ħiel żgħir mill-Fredu li kont naf. Naħseb li libes ċirkett għax qed intija mid-demm mar-rokna ta' xofti. Veru Fredu, ma kien fiha xejn, lil dak il-balta quddiemu mhux se nkellmu iżjed. Fej sibta? Jgħid li hemm Fredu ftit il-bot minn widnejja. Hemm ġew, ngħidlu, u nagħmel sinjal brasi fid-direzzjoni tax-xadba. Qed niġi ftijaj bil-mod, nibda nikkalkula l-angoli u d-distanzi biex naħsdu b'daqqa x'imkien u naħrab. Naħrab fejn? Ma nistax immur lura l-kamp issa, naħseb l-aħjar inti għalej il-kunvent tas-sorijiet fi triq bej Selmun u l-Melliħa. Sakkara fil-karozza ħanitlu naraw naqax hawn, qal is-sur Kanataċi. Fredu jibda jmexxini lej il-karozza, irrid nara kif se naħrab malajr. Jekk nerħila lej il-kunvent ikolli vantaġġ żgħir ta' ħin sakemm idawru l-karozza l barra, imma mhux wisq l-bot wisq sal-kunvent, bil-karozza jlaħqu mi żgur, aktarx qabel ma nkun wasal taħt ħdejn il-kappella. Fejn istaħba mawx. X'se nagħmel? Erġajt itnaqta' qalbi. Fredu qed jimbuttani lej il-biba ta' wara tal-karozza. Min taħt il-għajn nara l-sur Kanataċi jitbijat miexi bil-mod lejn ix-xadba. Il-qattus ma nafx fejn mar, ma jidirx. Inwaħħal saqajja mal-art u nirreżisti, imma Fredu jibqa' jimbotta aktar bis-saħħa
u jirnexxielu jċaqlaqni. Subajh qed jafsu dejjem iktar ma' dirajja. Imma dan żgur l-istess Fredu li sirt naf kemm ili l-kamp. Fredu li tgħidx kemm hu simpatiku qalbu tajba. Fredu li saħansitra ftaħt qalbi miegħu. Imma fil-keos u l-konfużjoni ta' bħalissa moħħi għaddej gas dawn u ftit qed naqqat il-biċċiet tat-taħbida. In-nannu ta' Gianluca, is-sur Canataci, il-benefattur ġenerus li mnalla kienu biex seta' jiġi organizzat dal-kam bla bla bla, mhux wejjaħ innoċenti u qalbu fidu daqskemm pinġitu miskamilleri. B'xi mod kien sab dokument antik bl-istruzzjonijiet kif tasal għal xi teżor u sar jaf li jatselmun, imma s-siġra ma kellux idea kif siba jew imqari jekk kien iċ teżisti. Ma kull imbuttatura ta' Fredu qed nieħu skoss il qudiem u qed iqabbiżni lejn il-karozza qisni żrinġ, imma ma rridx nagħmlilu faċli. U 99% Sur Canataci tkellem ma' Miss Camilleri u ġitom idea brillanti li jsir kamp tal-matematika l-ewwel darba f'Malta u li jagħtu sfida lill-istudenti u bħala karrottu idendlulhom scholarship. Fil-fatt issa qed nirrealizza li r-raġel li kont smajt jeddet lil Miss Camilleri fl-uffiċċju tagħha kien is-Sur Canataci. Ma kontx raftu għax kien għadni ma nafx kif inhu leħnu dak iż-żmien u kien ikkonfinġiha u resqet is-suġġeriment lill-Ministru u voilà! Inizjattiva bħal dik min jaf kemm tiswa voti. Għalhekk kienet daqshekk interessata fiex wasalt fl-isfida Miss Camilleri u miskina tħenna lija u tagħti ċans wara ieħor, rridu jinqdew bina biex isibu it-teżor u s-Sur Canataci jkun jista' jżidu mal-kollezzjoni tiegħu. Fred qed weġġani! Fredu ma jgħid xejn u lafsa ta' subajh ma terħix laqqas ħarira. U Fredu it-twajjeb, Fredu kompliċi. Ta' parsi tħassarna miskinu jaqbes għalija. Kif kienu jafu fejn għandhom jiġu jfittxuni? U żgur, Fredu daħal fil-kamra u sab li noti, għalhekk kien iħallini noħroġ Fredu biex joqgħod iqallibli fil-karti u jien waħħalt fowin dakinhar tal-ħajk. Issa se jagħmlu bija, x'idhom jagħmlu? Jaħduni lura l-kamp u għadha filgħodu nkun fi triq tilej bil-Kirkara fil-Vanta Vera. Huma m'għamlu xejn. Ħażin, mhux jien qbist mit-tieqa u ħrabt mill-kamp bil-lejl. Anzi, min jaf kemm se tirringrazzjahom vera li ħarġu għalija bil-karozza u rnexxilhom isibuni. Addio scholarship issa, nista' ninsih, tgħid mhux se naqla l-prosi għax solvejt l-isfida. Fredu jasal bija ħdej il-karozza, jitlaqt li dirajja tal-lemin, jafas iktar b'tax-xellug u jiftaħ il-biba tal-karozza. Nilmaħ li s-Sur Canataci fuq iċ-ċint qed jaqbes il-ġewwa mix-xadba. Idħol fil-karozza anima, jgħid li Fredu bisninu marżisin ma' xixin. Tgħid mhux se nitbissimlu u nidħollu fil-karozza qisni prinċipessa dieħla fil-kales. Nagħti skos qawwi l-isfel, indur kważi 180 grad, inxejjer il-kopti tax-xellug u nfaqqalu daqqa misfel b'kemm saħħa għandi. Fredu jajjatajta jerħi ftit il-ħatfa ta' jdejh minn fuq dirajja imma ma jitlaqniex għal kollox u jitawweġ fit-tnejn għajnejh ħarġulu l-barra bluġieħ bir-rabja ma nafx. Is-Sur Canataci qed jaqbes minn fuq ix-xadba lura triq biex jiġi il-Fredu. Jekk jaqbduni bejnietom it-tnejn nitlef kollox. Nissara ma' Fredu u nibda ntih bil-pon lawn u lin kif ġiġi u fl-aħħar jirnexxilni żgiċċa mill-ħatfa ta' jdejh. Jibda jokrob u jekk rajsew ħireġ id-dmuħ minn għajnejh. Nitlaq niġri kemm niflaħ. Mir-razzetta Nicole, ir-Ramel, Ladira, Jannar 1833, Rosa Sherry, imwilda mifsud, l-ewwel parti. Qatt ma rajtu iżjed lill-Professur Antonio. L-aħħar darba li rajtu meta kien ħallilna l-ktieb u l-karta tat-taħbila. Kien il-31 ta' Mejju tal-1798. Baqgħet tiftakar għad-data għax il-Franċiżi veru kienu ġew xi ġimgħa biswara. Saħansitra kien hemm xi truppi li żbarkaw fl-inħawi tal-Mellieħa. Kien il-ħadd filgħodu tiftakar u soldati Franċiżi kienu għamlu ħerba fl-għelijiet ta' missiera. Bdew jisirqulu s-silla li kellu miżruha fil-għalqa tal-qasam barrani u meta mar waqqafhom kienu weddewh li jisparawlu. Għaddew iktar minn 30 sena minn dak iż-żmien. Issa ta' 50 sena Rosa għaddejja mill-ar żmien ta' ħajjitha.
Kienet iżżewweġet lil Censu Sherry ta' Għajn Baqar li familtu kellhom razzett in-naħa ta' qammieħ. Censu minn dejjem kellha grazzja miegħu għax dejjem jitħaq u jieħu d-dinja biċ-ċajt. Kull meta kienet gerger fuq il-bejra f'qajra kien jitbissem u jgħidilha m'għandniex ingergru ros, la sissa rota dejjem daret, hawn min war minna. Kellhom 3 tibniet kbar li llum iżżewġu u telqu, u mbagħad kellhom 2 oħra tifel u tifla li mitu żgħar ta' ftit ġranet, u fl-aħħar kellhom l-żgħir Karmlu, il-mimmi ta' Jnejha li llum għandu 10 snin magħluqa. L-lida kollu għal-mitom jikdbu jaqraw, iżda Karmlu l-unika wieħed li kien tajjeb fil-matematika, bħala. Kien joxa jitgħallem minn fuq il-ktib tal-professur. L-ewwel darba li laqtithom miżerja kbira kienet fis-sena tal-pesta l-1813. Censu kien għadu kif żera l-qasħiħa bil-qoton u fuq ordni tal-awtoritajiet Ingliżi kellu jeqrida kollha biex il-marda ma tinxteriġ u kellhom ibatu l-ġuħ xitwa sħiħa. Mbagħad kien hemm żmien il-Gvernatur Hastings li kien beda juża l-Palazz tal-Marfa bħala residenza għas-sajf. Kien dawwar biċ-ċar bħajd biex irawwem il-fnik għall-kaċċa. Għal-bidu ma kienx hemm mawġ kbir, imma mbagħad il-fnik talmu jaqbżu ċnut u bdew joħorġu barra mir-riserva u jħarbtu l-eliqi tal-madwar. Qabel dak iż-żmien ġie li kien jidħol xi fenek salvaġġ f'xi għalqa u jagħmel il-ħsara. Imma dak ma kienx xejn għal ħdej il-ħerba li bdew jagħmlu l-fnik maħruba ta' Hastings. Darba Censu ikrolla bl-ikraħ, tagħtu sfiċċa u kien daħal fir-riserva bis-senter u beda jispara fuq il-fnik tal-Gvernatur. Il-gwardjan li qabdu kien baqa' ġej id-dar tagħhom u fid-dadija biex ibattija lil Censu kien spara lil Kikkinu, il-qattus ta' widintu mawġa li kien tal-professur Antonio, u qatilulhom. Kemm kienet bkiet Roż dakinhar. Imma mhux daqskemm kiet 5 xhur ilu meta lil Censu laqtitu sajjetta u ħallitu tal-post. Censu, l-għażiż Censu tagħha ħallija, u hiju Karmlu issa qed ikollhom ifendu għal rashom. Għal-grazzja talla Karmlu jagħtiha daqqatit u jħabbrek ħafna żmien li għandu. Imma l-kera ta' 516 skultu żew skuldi karnaġġi għoljin wisq u ma tistax tlaħħaq magħhom. Bejn il-ħsara li jagħmel ir-raxmiela tal-ilma baħar kull darba li jagħmel il-maltiemp, il-fnik li baqgħu jidħlu jeqirdu kollox u l-prezz tal-prodotti li dejjem nieżel. Censu, Alla jaħfirlu, kien xeba jressaq petizzjonijiet lis segretarju tal-gvern biex jitnaqsulu l-qbila u jingħata arranġament ħalli jħallas bin-nifs, imma l-gbarat qatt ma ġiethom ħnina minnu. Issa Roża sabet ruħha f'qagħda mwerwra għall-aħħar qed tibsel id-darba r-rota li kien isemmi Censu se tieqa fid-dur. L-unika għażla li baqala hi li titlob li ċedi r-raba u tinħeles mill-pis tad-dejn, imma jekk tagħmel hekk fejn se taqbad tmur u kif se jgħixu hi u Karmlu, tgħid se jkollha ssib lil xi ħadd u tarġa' tiżżewweġ. Roża ftakret fil-kliem li kien qalilha l-professur Antonio iktar minn 30 sena qabel. Ftakret li kien biħsibu jaħbit iż-żor u jħalli ħalija, iżda hi kienet qaltlu li m'għandix bżonnu. Il-problema matematika li turik kif tasal għal-moħba kienet solvita żmien qabel u taf bej wieħed u ieħor fejn suppost qiegħed it-teżor. Tgħid terġa' lura minn kelmta u tmur tfittxu. Dik il-mistoqsija li għamlet f'moħħa irrispondila Karmlu, hekk kif daħal ħdejha u qalilha: "Ma, għandi l-ġuħ, għandna xi ħaġa oħra x'nieklu." Roża rikbet fuq il-ħmara u rħitilha lejn Selmun. Min ħdejn il-palazz bdiet timxi u tkejjel u ma damx ma sabet il-post tal-moħba. Ħarġet il-lexxuna u bdiet tħaffer ftit lura mis-siġra u wara ftit sabet. Roża qamet bil-qiegħda u raddet is-salib. Xi ftit wara li kien telqa' Antonio, ir-raħal kienet semathom jgħidu li l-professur tal-Adira kien miet b'disgrazzja. Kienu qalu li kien rikeb żiemel fuq xirdum. Iż-żiemel kien tfixkel it-tjun, otor u baqgħu niżlin l-isfel it-tnejn li huma. Dak iż-żmien ma kienx hemm nithom, ħasbet li kienet qlaj oħra minn dawk li kienet tiddeletta bihom Dora ta' werrek. Anzi dak iż-żmien kienet bismet ħafif għax hi min għalija. Kienet tafa xiex kien sparixxa Antonio u kienet ġabit quddiem għajnejha qawwi u sħiħ f'Beltu fl-Italja budintu x-xellugija iż-żarżar bl-ħniena.
Lajdu ta' Dora li dak iż-żmien kienet ħallitu jtir marriħ, issa ħareġ jiġri minn ġol borza battala li tellat mill-ħamrija. Flimkien mal-ħsieb li l-borza tagħha u ta' Karmnu ukoll vojta kienet u vojta kienet se tibqa'. It-teżori fil-ħrejjef biss jinstabu. Rosa poġġiet il-borza ta' Antonio lura fil-ħofra u għattita bil-ħamrija. Reġet raddet is-salib qalet Regnum Aeternum għarruħu u għarruħ ċensu u saqet il-ħmara lura lejla dira. Rada tiklet bil-melħu bizmin min jaf kem ħabtet ix-xemx fuq dal-bibi